Fl-aħħar 6 snin u nofs, l-ispiża tal-Gvern fuq xiri ta' kotba l-iskiel primarji u sekondarji qabżet 3 miljun euro li bihom inxtraw kważi 600,000 ktieb ġdid. Da fil-waqt li fl-aħħar 5 snin mindu twaqfet l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu sar investiment ta' 1,700,000 euro f'kotba l-iskejjel u l-libreriji tagħhom. Iżda l-ħsieb imur lil hinn mill-librerija waħda f'kull skola. Fil-fatt, il-mira hi li jkun hemm librerija f'kull klassi tal-lingwi biex il-kotba jkunu aktar aċċessibbli għat-tfal. Il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija tal-Litterizmu David Muscat qal li jappoġġja dan il-ħsieb hemm bosta skemi li l-Aġenzija qed tagħmel biex tixpruna l-qari fost it-tfal, fosthom l-iskema Aqra kemm tiflaħ. Għandna l-iskema Aqra kemm tiflaħ, Enriching Classroom Libraries, fejn qegħdin ngħidu li f'kull klassi almenu ikun hemm 100 ktieb, 50 bil-Malti u 50 bl-Ingliż, li jkunu kemm fittizji, narrattivi stejjer kif ukoll fatwali dwar affarijiet u ġrajiet kurrenti. Fost bosta skemi oħrajn anki għal pubblikaturi, l-Aġenzija qed taħdem biex jiżdied il-ħin ta' kwalità mal-familja u jiddaħħal iżjed il-kunċett li tfal jaqraw mal-ġenituri. Dan fost oħrajn bl-iskema Gost il-qari, b'sessjonijiet li jsiru f'libreriji u ġonna pubbliċi. Kull ġimgħa dak li jkun jista' jieħu t-tifel jew it-tifla tiegħu biex jesponija jew għal-Malti fejn is-sessjoni tkun bil-Malti kollha, pereżempju l-Aqra miegħi, jew inkella għall-Ingliż, fejn is-sessjoni tkun kollha bl-Ingliż. Fil-ġimgħa li qed jittella l-Festival Nazzjonali tal-Ktieb, is-Sur Muscat kellu dan l-appell għall-ġenituri. Jiena nħeġġeġ il-ġenituri biex isibu dak il-ftit ħin kuljum jekk jista' jkun biex jew jisimgħu lil uliedhom jaqrawlhom u joħolqu dak li jista' jaħ dialogu bis-sens magħhom fuq il-ktieb. Inkella biex jaqraw flimkien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.